Kif ninsabu f'nofs is-sajf, ħafna minna ma jitilfux opportunità għal dawra b'xi dgħajsa, dingi jew speedboat, u l-mawriet lejn il-baħar jiżdiedu sew ukoll. U aktar ma tiżdied l-attività fil u qrib il-baħar, aktar jiżdiedu wkoll il-possibilità ta' xi inċident. Xogħol l-uffiċjali fit-taqsima marittima fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għaldaqstant jiżdied ukoll f'dan iż-żmien. Staqsejna lil wieħed mill-station officers ta' din it-taqsima x'inhuma l-operazzjonijiet ta' salvataġġ li jassistu fihom. L-iktar li nagħmlu jew persuni jaqgħu x'imkien fejn m'hemmx aċċess għalihom b'ambulanza, jew persuni qegħdin jerqu jew inkella għandek xi ħadd tela overland fuq xi ħaġa b'xi ġeski kellna wieħed inkalja pereżempju, jew nar, nirien. Id-Delta One hu dingi li jintuża mill-uffiċjali ta' din it-taqsima biex isiru operazzjonijiet ta' salvataġġ, kif ukoll rondi ta' rutina u spezzjonijiet. Dan id-dingi jinsab dejjem lest biex joħroġ anke fuq emerġenzi li jistgħu jinqalgħu u jinżamm fuq pontun li jżommu fil-wiċċ, jew kif jissejjaħ bl-Ingliż floating pontoon. L-uffiċjali spjegawna li kif tinqala emerġenza id-dingi ikun lest biex joħroġ fuq il-baħar f'massimu ta' 3 minuti u nofs. Id-dingi jintuża f'operazzjonijiet ta' salvataġġ u emerġenza, iżda ċertu operazzjonijiet huma diffiċli aktar minn oħrajn. Iktar salvataġġ diffiċli meta l-baħar ikun kontra tiegħek. U meta persuna l-iktar għandek id-dlam barra li għandek il-baħar, u l-iktar diffiċli meta persuna jkun diffiċli biex issibu, jew jkun diġà niżel taħt l-ilma, hemm l-iktar li għandek jew kellok diveru. Iżda d-dingi huma mmar b'apparat speċjalizzat li jgħin ukoll f'sitwazzjonijiet diffikultużi. Dan l-apparat fih kamera li qiegħda fuq id-dingi li għandha night vision aħna nsejħula, jiġifieri meta għandek persuna li qiegħda fil-baħar dan jista' jiddetektja bisħana li jarmi l-ġisem u bekk nkunu aktar għalina faċli li nsibuhom. Anke f'każ ta' nirien fuq biċċiet tal-baħar, l-uffiċjali jistgħu jgħinu billi jagħtu l-ewwel għajnuna hekk kif id-dingi huma mmar ukoll għal dan. Dad-dingi huma mmar pompa tal-ilma, jiġifieri nistgħu nidħlu bih ġo postijiet li huma żgħar bħal meta jew remoti biex tidħol bħal għandek il-marina, jiġifieri huwa għandu l-apparat fuq tal-apposta wkoll. L-isfidi ta' din it-taqsima komplew jikbru hekk kif kibret l-attività fuq il-baħar. B'ċertu żoni huma aktar ta' sfida minn oħrajn. Ix-xogħol inbidel ħafna fejn qabel kien hawn ftit opri fuq il-baħar, l-opri fuq il-baħar dejjem qed jiżdiedu, qed ikollna meta jkollna l-influss tat-turisti hemmhekk l-iktar ħajkollok ix-xogħol. U x-xogħol jiġifieri speċjalment in-naħa ta' Kemmuna u n-naħa tan-nord l-iktar li hemmhekk ikun affettwat. L-appell tal-uffiċjali ta' din taqsima huma l-aktar kawtela u sens komun. L-appell biex kull min ikun il-baħar meta inti qed tieħu pjaċir il-baħar toqgħod b'kawtela jekk inti għandek loli. Ħafna mill-postijiet ta' Kemmuna problemi li jkollna x'jaqbżu mill-loli. Jiġifieri kulħadd jieħu ħsieb għax mhux billi ħataqbes il-baħar żaqqu radba u rasu jibsa ġifieri u toqgħod attent jekk għandek ir-red flag ma tinżilx tu min-naħa ta' intuffiha u meta jkun hemm rescuers hemmhekk tobdi milli jgħidulek jekk jgħidulek tinżilx il-baħar tinżilx. Għax fl-aħħar mill-aħħar se joħroġ ħadd ieħor jissigrifika ħajtu għalik. Filwaqt li l-awgurju tagħna u li kulħadd igawdi l-baħar u s-sajf Malti nibqgħu nappellaw biex kull wieħed u waħda minna jkun responsabbli fl-aġir tiegħu u ma jipperikolax bla bżonn la lilu nnifsu u lanqas lil dawn l-uffiċjali.